Armin Ernst, Ġermaniż ta' 63 sena li huwa wkoll ex-CEO ta' Steward Malta, tressaq il-qorti akkużat b'ħasil ta' flus, korruzzjoni kif ukoll li kien jipprova jinfluwenza b'mod makak fil-kummerċ f'ismu personali u wkoll bħala rappreżentant ta' kumpaniji marbuta ma' Stewards. Fil-qorti Armin Ernst ċaħad dawn l-akkużi. L-avukat tiegħu Matthew Xwiereb qal lill-qorti ippreseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello li l-klijent tiegħu kien qed jidher f'ismu personali u mhux bħala rappreżentant tal-kumpaniji, billi m'għadux rappreżentant legali ta' Steward Healthcare. Mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Shelby Aquilina issuġġeriet li Ernst jiġi mħarrek separatament mill-koakkużati tiegħu. Dan is-suġġeriment ġie milquh u saru wkoll il-korrezzjonijiet meħtieġa fl-akkużi. Ix-xhud l-Ispettur Wayne Rodney Ward spjega li huwa kien qed jassisti lill-Maġistrat inkwirenti Gabriella Vella u li l-inkjesta kienet inbniet fuq talba minn Repubblika mingħajr investigazzjoni parallela mill-Pulizija. Huwa kkonferma wkoll li Ernst kellu diversi irwoli fil-kumpaniji imsemmija fl-inkjesta, però hu qatt ma ġie mistoqsi mill-Pulizija. Il-qorti ordnat sekwestru u ifriżar ta' 20 miljun euro fuq l-assi tiegħu. Barra minn hekk Ernst ġie marbut jidher għal kull seduta u ma jippubblika xejn dwar il-proċeduri taħt garanzija ta' 70,000 euro.